Felu il-75 anniversarju minn meta l-mara ingħatat id-dritt tal-vot f'pajjiżna, il-fera tal-Partit Laburista Nisa Laburisti se jorganizzaw attività fi spazju kreattiv fil-Belt Valletta biex jikkommemoraw dan l-iżvilupp. L-attività bit-tema il-mixja lejn il-vot se ssir nhar it-tnejn 17 Ottubru fis-6 ta' filgħaxija u se toffri l-ispazju għar-riflessjoni dwar dan l-avveniment li baqa' mnaqqax fl-istorja ta' pajjiżna. Hemmhekk se nkunu qed nitkellmu dwar minn fejn tlaqna, fejn wasalna u fejn nixtiequ naslu. Se jkollna panel diverse, Marja Camilleri, Dominic Fenek, Paula Kawki u anka l-Onorevoli Rebecca Buttigieg li se jkunu magħna hemmhekk biex niddiskutu flimkien anka il-moderator se jkollna Simoncini u se naraw ħanirriflettu fejn nixtiequ naslu issa wkoll il-qudiem. Il-President tan-Nisa Laburisti sostniet li minkejja l-fatt li fiċ-ċentru tad-diskussjoni hemm il-mara, id-diskussjoni hija miftuħa għal kull min jixtieq jipparteċipa. Punt importanti li l-attività hija miftuħa għal kulħadd, se jkollna nies backgrounds differenti, tajiet differenti, nies irġieli ġifieri fl-aħħar mill-aħħar kif dejjem nitkellmu. Il-mara Maltija ma tgħix ġewwa, ġifieri at the end of the day għandek tfal li huma bniet, għandek aħwa li huma bniet, għandek ommijiet, kulħadd għandu omm. Ġifieri li niċċelebraw fej konna u fej wasanna u fej nixtiequ morru tot kulħadd. Din il-fera tal-Partit Laburista ħadmet ukoll fuq dokumentarju dwar din il-kisba li se jixxandar fuq l-istazzjon 1.